reboot għal trasport pubbliku aħjar tfakkar li aktar minn sena ilu il-poplu ġie mwiegħed tibdil drastiku fit-trasport pubbliku u li iżda fi kliemhom il-weda riżultat biss f'diżappunti. Jgħidu li żmien fejn il-Gvern u l-Arriva jibqgħu jitfgħu r-responsabilità fuq xulxin issa spiċċa. Min-naħa tal-Ministeru minn Transport Malta kien hemm ħafna constraints li għamlu fuq il-kumpanija li limitathom fis-servizz tagħhom, speċjalment fuq dak li huwa disinjar ta' toroq, minn kien qed jagħmilhom dan mill-lider joqgħod kuljum ġewwa l-uffiċċju m'għandux idea x'kont isir fit-toroq. L-għaqda reboot li tinkludi studenti u ħaddiema b'ebda affiljazzjoni politika qalet li l-awtorità tal-Gvern Transport Malta uriet arroganza meta ma konsultax lill-pubbliku. Konsultazzjoni setat evitat ħafna mill-problemi ewlenija fosthom nuqqas ta' tħejjija prattika fir-rotot. Reboot awgurat li biżżieda fir-rotot mix-xahar li jmiss ikun hawn biżżejjed vetturi li jkopru s-servizz dirett lejn Junior College, Higher Secondary u l-MCAS. Problemi oħra huma nuqqas ta' ventilazzjoni f'xi vetturi u l-bżonn ta' aktar shelters fil-bus stops. L-laqda titlob ukoll li persuni b'diżabilità jerġgħu jibdew iħallsu anqas. Dawn huma t-temi li se jkunu indirizzati nhar il-ġimgħa 4 ta' Novembru meta Reboot se tella mixja ta' protesta fil-Belt Valletta li tibda fis-6 ta' filgħaxija minn ħdejn il-Funtana. Aħna rridu nkunu l-vuċi tal-poplu. Nemmnu li f'kemm saret ir-riforma l-poplu qatt ma ġie kkonsultat fl-ebda moment. Rridu nuru li issa kemm ħinkollu jweduna ħafna riforma wara riforma wasal iż-żmien li ngħidu li l-poplu jetem, il-poplu mhuwiex xi ħaġa li soqgħod tilabbiħ. Dakinhar stess fil-Parlament se jkun qed jittieħed il-vot fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li titlob għar-reżinja tal-Ministru Austin Gatt li kien responsabbli mir-riforma fit-trasport pubbliku. Fuq medda ta' 2 snin u nofs l-ammont ta' pilloli li kienu out of stock laħqu kważi 300. Filwaqt li fuq medda ta' 3 snin in-numru ta' mediċini out of stock qabeż il-100. Meta fil-Parlament kienet iwieġeb domanda tad-deputat laburista Anthony Agius De Celis, il-Ministru Joe Cassar ammetta li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kien hemm 120 tip ta' pillola out of stock. Mingħajr ma provda lista ta' liema huma, Joe Cassar qal li dawn huma nieqsa kemm fl-Isptar Mater Dei, fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek u fid-Dipartiment tal-Kura Primarja. Hemm minnhom li huma biex ibaxxu l-kolesterol, hemm minnhom għall-pressjoni, hemm minnhom tal-istonku dawn huma biss eżempji. Il-problema hi li ħafna min nies li huma intitolati għal daw il-pilloli li jbatu minn mart kroniku u hemm oħrajn li huma ta' dħul baxx. Allura ovvjament dawn in-nies ħajkollhom jispiċċaw jixtruhom. Il-problema ta' pilloli u mediċini out of stock ilha għaddejja snin. Bejn l-2009 sa nofs din is-sena kien hemm 291 pillola out of stock. Fl-2009 kien hemm 71 pillola out of stock, fl-2010 kien hemm 100 pillola out of stock u kif ġie żvelat fil-Parlament bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kien hemm 120 pillola out of stock. Min-naħa l-oħra bejn l-2007 u l-2009 kien hemm 112 pillola out of stock. Fl-2007 kien hemm 30 mediċin out of stock, fl-2008 kien hemm 59 out of stock u fl-2009 kien hemm 23 mediċina out of stock. Il-kuntratti tal-kiri tal-ajruplani li għandha bħalissa l-Air Malta waslu biex jintemmu. Fid-dawl ta' dan il-Linja Nazzjonali tal-Ajru qalet li qed timmira biex tbiddel il-flotta kollha tagħha. Fi sqarrija maħruġa tard is-Sibt filgħaxija, l-Air Malta qalet li se tagħżel ajruplani ġodda biex tkun fl-aqwa pożizzjoni strateġika possibbli. Qalet li se tmur l-ajruplani li operaw b'teknoloġija moderna b'anqas emissjonijiet u li jaħlu bejn 15 għal 18% anqas fuel. Skont l-Air Malta bekk se tifranka 12 miljun euro fis-sena. Biex biddel il-flotta tagħha l-Air Malta ħolqot kariga ġdida dik ta' kap responsabbli għar-reviżjoni strateġika tal-flotta. Kariga li se tkun okkupata mill-Kaptan Lawrence Gatt li fl-Air Malta diġà kien jokkupa l-kariga ta' kap uffiċjal responsabbli mill-Flight Operations. Bħalissa t-tmexxija tal-Air Malta qed tara kemm il-ħaddiema tagħha se jaċċettaw li jirtiraw kmieni biex tkun tista' ssalva mill-kriżi finanzjarja li qed tiffaċċja. Tweġibiet parlamentari jitfgħu dawl fuq kemm studenti jfallu, jeħlu jew jieqfu mill-korsijiet tagħhom fl-istituzzjonijiet postsekondari. Dwar l-ITS intqal kif titħaddem is-sistema tal-attendenza, iżda ma ntqalx kemm kien hemm studenti li waqfu f'nofs kors. Ħareġ li fl-eżamijiet tas-sena 2010-2011 87% tal-istudenti għaddew filwaqt li 7% m'għaddewx. Fl-MCAS aktar minn 11% ta' dawk li bdew is-sena waqfu mill-kors. Mill-lista ta' 14 kors li ngħatat, ħareġ li l-kors li fih kien hemm l-ogħla numru ta' studenti li waqfu kien il-Pathway to Independent Living f'Għawdex. Ingħad li peress li għadhom għaddejjin ir-resits għadha ma ħarġitx statistika fuq kemm studenti weħlu u l-figuri tal-assentejiżmu jingħataw aktar tard.
L-istampa fil-higher secondary imbagħad hi li 88 student irreżenjaw f'sena waħda biss, filwaqt li 365 m'għaddewx mill-korsijiet rispettivi tagħhom. Fl-istess risposta ġie spjegat li fil-Junior College min ma jattendix għal 10% tal-lectures f'xahar jitwaqqaflu l-istipendju u min ifalli 10% tal-lezzjonijiet f'sena ma jitħallix jagħmel eżamijiet. Permezz ta' din ir-regola kien hemm 2247 stipendju illi ma nħarġux filwaqt li 34 student ma tħallewx jagħmlu l-eżamijiet. Ħareġ ukoll li 14% tal-istudenti irriżenjaw mit-taħriġ tagħhom f'din l-istituzzjoni.